Il-ġlied intern kbir li jissilu jiddomina fid-dar ċentrali ma qata xejn u kompla intensifika ruħu tnejn filgħaxija b'riżultat li kkonferma d-djufija ta' Bernard Grech quddiem Jason Azzopardi. Dan wara li għal darb'oħra kellu jiltaqa' l-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista b'urġenza fid-dawl tal-allegazzjonijiet li għamel l-eks deputat nazzjonalista. It-tnejn filgħaxija Jason Azzopardi ħabbar li kien irriżenja minn membru tal-Partit Nazzjonalista u allega li waqt ikla Bernard Grech kien ġie influwenzat minn żewġ persuni biex jagħmel pressjoni sabiex tingħata l-proklama lill-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia Jorgen Fenech. Fid-dikjerazzjoni tiegħu Jason Azzopardi allega li waqt ikla ma' numru żgħir ta' negozjanti il-kap nazzjonalista Bernard Grech ittieħed f'ġenb minn żewġ persuni li huma qrib Jorgen Fenech. Azzopardi allega li hemmhekk issemma suġġett ta' proklama għall-akkużat Bernard Grech jagħti assigurazzjoni li kieku kellu jkun Prim Ministru kien ikun dispost li jarrakkomanda loti ta' proklama. Fil-fatt xurilu Bernard Grech kien iddikjara li kien lest jagħti proklama lil Jorgen Fenech. Jekk hemm bżonn biex nagħmel dak jiena ntih il-maħfra presidenzjali iva jien noffrilu il-maħfra presidenzjali. Jista' jkun li nikkonsidra iva mqar parti ħalli dil-persuna tagħtini l-informazzjoni li jien għandi bżonn. Jason Azzopardi qal li l-preżenza ta' dawn il-persuni li tkellmu ma' Grech f'din l-ikla ġiet ikkonfermata mill-kap Bernard Grech il-ħadd wara nofsinhar waqt laqgħa tal-Kumitat Amministrattiv meta Grech ġie mistoqsi direttament. Intant wara li spiċċat il-laqgħa tal-Kunsill Amministrattiv it-tnejn bil-lejl, Bernard Grech ġie mistoqsi dwar l-atteġġjament ta' dak li kien ewlieni fost dawk li poġġewh fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk Bernard Grech der dajjef kontra Jason Azzopardi e kif kompla jipprova jpaċi miegħu dan wara li qal li ma jixtieq li l-ħadd jintilef mill-Partit Nazzjonalista. Huwa qabbel lilu nnifsu ma' missier ta' familja u qal li bekk jinsab dispjaċut. Jien ma nixtieq lil ħadd illi b'xi mod jintelef, jiena nħossni missier ta' din il-familja u bħala missier ta' din il-familja ma nħux pjaċir li jkun hemm xi ħadd li jkun muġuħ l-ankwetat u lanqas wis iżjed li jitlaq lil din il-familja. Viżibbilment ejjin Bernard Grech qal ukoll li se jibqa' għaddej bil-proċess ta' konferma tiegħu bħala kap dan minkejja dawn l-allegazzjonijiet serji li għandu fuq rasu. Ma nara l-ebda mod illi dan għandu jsir, għandhom isiru l-proċeduri regolari u allura kif u kif għandu jsir ir-regoli tal-Partit Nazzjonalista huwa illi propju s-sibt illi għadda għalqu l-expression of interest fejn ħadd ma wera l-interess illi jkontesta l-kap, jiena ovvjament u rejt dak l-interess qabel. Sorsi ta' One News fid-dar ċentrali qalulna kif Bernard Grech għandu sens kbir ta' urġenza biex jaħles din il-konferma illum qabel għada għax jaf li dak li qed jintqal fuqu minn Jason Azzopardi jista' jdajfu fil-vot li għandu mal-kunsilliera. Fil-fatt f'istqarrija separata l-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista tenna li għandu fiduċja f'Bernard Grech bekk li proċess ta' konferma ta' kap se jkun jista' jkompli għaddej mingħajr xkil.